Ministri tal-Kabinet jitkellmu l-ewwel darba dwar l-impatt tas-sensiela ta' kriżijiet politiċi tal-aħħar xhur fuq il-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi. Ma' The Sunday Times, Mario De Marco jgħid li mill-Partit Nazzjonalista bħalissa ħireġ ħafna demm. Għal De Marco jinħtieġ li marar kemm jista' jkun il-Partit Nazzjonalista idew il-feriti b'mod effettiv jekk irid imur għal elezzjoni li ġejja bħala front maqut u b'ċans li jirbaħ. De Marco jgħid li l-istat tal-affarijiet bħalissa huma ta' tħassib serju ħafna għalih u għall-poplu Malti Wawċi. Ikompli jgħid li l-konflitt fil-Partit Nazzjonalista issa qed ikollu impatt fuq il-Gvern. De Marco jgħid li l-Partit Nazzjonalista jrid l-ewwel jaqbad il-barri minn qrunu u jkun sod biex wara jimxi l-qudiem u jħalli warah il-ġlied intern ta' bħalissa. Minnaħa tiegħu il-Ministru Tonio Fenech f'intervista mal-Gazzetta llum qal li partit maqsum ma jistax imur quddiem l-elettorat b'serenità. Għal Tonio Fenech il-problemi interni fih dan il-Partit Nazzjonalista qed ifixklu dawk li sejjaħ bħala s-suċċessi tal-Gvern. Saħaq li huwa jieħu fastidju meta jara li dak li sejjaħ bħala x-xogħol siewi tal-Gvern ikun infixkel mid-disgwit intern fil-Partit Nazzjonalista. Tonio Fenech jgħid ukoll li l-Partit Nazzjonalista qed jibgħat messaġġ mawweġ lill-elettorat li ejja fil-Gvern. Aktar kmieni din il-ġimgħa il-mibgħuta speċjali tal-Prim Ministru Simon Busuttil ukoll qal li l-Partit Nazzjonalista illum huwa partit maqsum.